Għaddej ġmielu x-xogħol fuq il-proġett tal-Grand Harbour Clean Air b'investiment ambjentali ta' kważi 50 miljun euro. L-Aġenzija Infrastruttura Malta bħalissa qed tlesti t-tqejjid tal-cables ta' voltaġġ għoli taħt l-art li se jinfurzaw is-sistemi tal-elettriku mill-art għal vapuri tal-kruċieri u bastimenti oħra li jżuru Malta. Permezz ta' dan il-proġett it-tniġġis fl-arja se jonqos 90%. Dan tħabbar waqt żjara li għamlu fuq l-ant tax-xogħol il-Ministru għall-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet. Il-Ministru Aron Farrugia qal kif dan il-proġett juri l-prijoritajiet tal-Gvern għall-futur ta' pajjiżna. Permezz tax-xogħol li qed isir, il-familji se jgawdu minn arja aktar nadifa u minn kwalità ta' ħajja aħjar. Għal ukoll li permezz ta' hekk pajjiżna qed jindirizza l-isfida ta' tibdil fil-klima. Il-Ministru Farrugia spjega kif l-ewwel konnessjonijiet mill-mollijiet tax-xatt ta' Pinto fil-Furjana u ta' Boiler Wharf fl-Isla se jkunu saru sa nofs is-sena d-dieħla. B'dan ifisser li Malta se tkun minn tal-ewwel fl-Ewropa li jkollha din it-teknoloġija fil-port tagħha. Ma da proġett li ħaġa illi se jkompli jgħin lill-ekonomija Maltija imma mhux biss, se jagħti lura s-saħħa lil 17,000 familja li kienu rajt li sew jikkomplenjaw bit-tniġġis li kienu fil-porti kbira. Hawnhekk ħajjonqos b'90% it-tniġġis illi hawn u allura dawn il-familji sentuhom lura dak li jxirqilhom. Il-Ministru Farrugia spjega li l-istudji indikaw li permezz tal-proġett fi żmien 20 sena Malta se tifranka 375 miljun euro fi spejjeż marbuta mal-konsegwenzi ta' tniġġis tal-arja. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet qal li 45 miljun euro minn dan il-proġett li se jaffettwa il-ħajja ta' 17,000 familja li tgħix madwar il-Port il-Kbir ġejjin minn fondi Ewropej. Postijiet li ilhom ħafna snin wara li għalaqna l-Power Station tal-Marsa u diġà tajna nifs lil din iż-żona, issa sa mmorru biex inkomplu naraw li jonqos it-tinġis. U dan huwa proġett li la jasal biex jiftaħ sa jkun mudell ta' kif aħna qed morna ħadna lil pajjiż fis-seklu 21 b'teknoloġija avvanzata u b'infrastruttura denja ta' dan il-poplu. Waqt din iż-żjara ġie spjegat kif infrastruttura Malta poġġiet l-aħħar medda ta' cables taħt l-art bħala parti minn netwerk ta' 8 kilometri li jqassam l-elettriku minn ċentru ta' distribuzzjoni tal-Enemolta bil-Marsa għal żewġ stazzjonijiet fil-Marsa u fl-Isla.